Il-Malta Motorsport Federation l-MMF laqgħet bl-ikbar sodisfazzjon il-proposta tal-Partit Laburista għal trakka f'Ta Qali li se tintuża għal tlielaq tal-karozzi u muturi. Trakka li kienet ilha mweda 50 sena. Fi stqarrija l-MMF qalet li lesta tassisti fil-pass li jmiss fosthom billi takkwista iktar informazzjoni dwar kif is-sit jista' jħaddan faċilitajiet ta' road safety flimkien ma' motorsport circuit. Is-Segretarju Parlamentari Chris Saġus spjega kif rispons ieħor li kellu dwar din il-proposta kien pożittiv. Meta qed nitkellmu fuq Ta Qali qed nitkellmu fuq area li hija Sports and Recreational Designated Area fejn hemmhekk għandna numru ta' dixxiplini, għandna l-futbol, għandna l-basketball, għandna l-ajruplani ta' dilettanti li jtajru l-ajruplan, għandna l-ASMK, għandna l-Badger karting, għandna numru ta' dixxiplini. U bl-ebda mod, fl-ebda stadju maħna nikkonsidraw li dawn id-dixxiplini jiġu milquta. Il-proposta għal din it-trakka ħolqot xi ftit ta' kontroversja minħabba stqarrija żbaljata mill-Assoċjazzjoni Sports Muturi u Karozzi għalkemm ammettew li s-Segretarju Parlamentari Aġus kellimhom sigħat qabel ma ħarġu l-istqarrija allegaw li din se tkun ta' xkiel għalihom. Iżda min-naħa l-oħra l-MMF enfasizzat li dan huwa proġett edukattiv li m'għandux jintuża għal xi vantaġġ politiku. Tajjeb li ngħid hawn inserraħ ras lil dawk kollha qed jagħmlu użu minn xi faċilità sportiva li l-ebda faċilità sportiva mhux se titmiss sabiex tagħmel tajjeb għat-trakka tal-karozza. Aħna maħniex ħanibnu knisja u oħra, aħna nifhmu li d-dilettanti għandhom id-dritt li igawdu l-isports tagħhom. U allura u nserraħ ras kulħadd li din it-trakka tal-karozzi fi żmien li ġej noħorġu request for proposal mhux se tolqot u tieħu post l-ebda dixxiplina oħra. Il-pass li jmissu biex minn proposti differenti ikun determinat kif it-trakka se tkun attrezzata bl-iktar mod sikur u li taqdi il-bżonnijiet tad-dilettanti.